Fis-summit tal-Unjoni Ewropea u tal-Balkani tal-Punent fi Brussell li sar l-4 filgħaxija, il-Prim Ministru Robert Abela appella għall-għaqda fil-kontinent Ewropew favur stabilità u prosperità. Waqt dan is-summit annwali, il-Prim Ministru tenna l-impenn ta' Malta biex nissaħħaħ is-sħubija u l-kollaborazzjoni mal-pajjiżi tal-Balkani tal-Punent u enfasizza l-importanza tal-għaqda fi żminijiet ta' sfidi komuni għar-reżiljenza tal-kontinent Ewropew. Dr. Abela innota l-progress pożittiv u l-isforzi riċenti li qed iqarbu lil dan ir-reġjun viċin l-Unjoni Ewropea u saħaq fuq l-irwol kruċjali tal-konsistenza fl-implementazzjoni ta' inizjattivi li jġibu benefiċċji liċ-ċittadini. Fost dawn semma l-ftehim Rome Like at Home fil-Balkani tal-Punent bħala eżempju konkret kif il-kooperazzjoni strateġika twassal għal riżultati sinifikanti li jinħassu miċ-ċittadini. Id-diskussjoni nhar il-ħamis daret fuq l-immigrazzjoni fil-fatt fl-laqgħa ftit qabel beda is-summit numru ta' pajjiżi inkluż Malta iddiskutew din it-tema. Flimkien ma' Malta naqdu l-Greċja, Ċipru, Repubblika Ċeka, l-Olanda kif ukoll il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Kruċjali l-ħamis se tkun id-diskussjoni dwar l-aħħar żviluppi fl-Ukrajna u l-finanzjament ta' dan il-pajjiż taħt attakk mir-Russja. Dawn il-flus se jmorru fost oħrajn għall-armi u d-difiża tal-Ukrajna. Il-mexxejja Ewropej fosthom il-Prim Ministru Robert Abela se jiddiskutu garanziji robusti għall-Ukrajna kif ukoll l-isforzi diplomatiċi sabiex tintlaħaq paċi ġusta u dejjema għall-Ukrajna. Dr. Abela diġà għamel ċar il-pożizzjoni ta' Malta kontra passi li jistgħu waslu għad tkissir tas-suq waħdini u dannu kbir għal pajjiżi bħal Malta b'referenza għal proposta biex assi Russi jintużaw biex jiffinanzjaw id-difiża Ukrena. Il-mexxej Russu Vladimir Putin iddeskriva din il-proposta bħala serq.